Din is-sena l-iskola qed tiftaħ fid-delta kampanja elettorali b'deċiżjonijiet tal-Ministeru tal-Edukazzjoni li mhumiex aċċettabbli. Din kienet id-dikjarazzjoni tal-kelliem ewlieni laburista tal-Edukazzjoni Evarist Bartolo fuq Breakfast News ta' One. Promozzjonijiet inġusti. Nies tajbin twarbu, nies oħrajn li Alla jbierek jifhmu f'kollox jilħqu. Trasferimenti ta' għalliema, trasferimenti ta' studenti. Qed ifaqsu inizjattivi mingħajr ħsieb. Fost l-inizjattivi li qed isiru bla ħsieb hemm il-fatt li persuni mingħajr kwalifiki qed jaħdmu fi gruppi li jieħdu ħsieb persuni bi bżonnijiet speċjali fl-iskejjel. Filwaqt li oħrajn li għandhom il-kwalifiki u l-esperjenzi mhumiex qed jiġu impjegati. Aħna bħala naturalment MUT ma stajniex ma ninnotaw ċertu affarijiet. Waħda mill-affarijiet illi aħna rejna ħafna riservi fuqhom kienet il-ħatra jew in-nuqqas ta' ħatra ta' diretturi fl-edukazzjoni. Ġifi aħna kellna postijiet vakanti li damu għad-direttura sentej. Iva, jidher illi f'ċertu każijiet kien hemm nies illi kienu ilhom diversi snin jaħdmu fil-direttorat tagħhom illi għal xi raġuni ma ntażlux. F'ċerti każi biex jiġi assenjat Learning Support Assistant trid tkun taf lil xi ħadd, filwaqt li hemm skejjel lanqas biss għandhom twieqi. Pereżempju jiena sal ġimgħa li għaddiet minn għalija ħamis jew ġimgħa. Ktibt lid-direttorat għalliema illi ta' suġġett partikolari se jibdew sena skolastika għadhom bla ktir. Problemi antiki baqgħu jippersistu bħal huma l-prezzijiet għolja tal-uniformijiet. Jiena nkwetat li mal-problemi qodma li għatem minkejja li bdiet sena skolastika ġdida fost dawn il-problemi qodma nsemmi il-problema tal-uniformi bqajna ma solvejniex. Għajt ma' ġenituri li għadhom iridu jħallsu 250-300 euro u dan mhux aċċettabbli. Saru rapporti, saru rakkomandazzjonijiet. Vera tajt inti tistenna li rakkomandazzjoni li siru fatta mill-ewwel ma kemm se ndumu sena wara sena. U minkejja li Malta għandha fost l-ogħla rati tal-illitterizmu, is-sistema edukattiva bl-ebda mod ma ndirizzat din il-problema serja. Hemm ftit persentaġġ pjuttost notevoli ta' familji li għandhom bżonn ħafna għajnuna. U hemm bżonn illi issa wasal iż-żmien li naraw x'irridu nagħmlu aktar milli noqogħdu nippruvaw ntejbu s-sistema kull darba edukattiva. U kull darba nbidlu di riformi kontra riformi, għandna ħafna riforma dejjem f'daqqa. In-nies laqaset ilaħqu magħhom. Hemm bżonn illi naraw x'inhu jiġri hemm barra fid-djar u fis-soċjetà.